Jien naħseb waħda mir-raġunijiet għaliex il-Papa sejjaħli għal dan l-uffiċċju għaliex għamilt 15-il sena isqof mhux biss fid-Diċiżi ta' Għawdex imma hand in hand ma' l-isfijiet Malti xejn. Wasal Malta l-Kardinal elett Monsignor Mario Grech bl-Arċisqof Charles Scicluna, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi jilqgħuh mal-inżul tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali minn Ruma. NetNews kellem ma' Monsignor Grech dwar xi tfisser għalih li kien magħżur bħala l-ewwel awċi fil-kariga ta' Kardinal. Jien ma nistax ninsa li jiena iben u xek dan in-nazzjon, fejn inkun, tajjeb, jiena inġor miegħi din il-bagalja. Kien il-Papa Franġisku nnifsu li il-ħadd filgħodu wassal din l-aħbar importanti. Dan sar waqt l-Angelus mit-tieqa tal-Palazz Apostoliku fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan, meta l-Papa ara l-lista ta' 13 il-Kardinal ġdid. Mario Grech wasal f'pajjiżna biex igawdi l-ġranet li ġejjin maqraba, hekk kif ftit tal-ġimgħat oħra se jkun qed jibda fl-irwol il-ġdid tiegħu il-bogħod minn pajjiżna. Nittama li naddihom ftejt mal-familja, jiġifieri, għaliex minħabba dal-uffiċċju l-ġdejt kelli ninfatam mill-eżistijaj u anke mill-komunità illi ħabbejt imma ħabbitni ħafna. Il-Kardinali l-ġodda se jinħatru fit-28 ta' Novembru li ġej meta l-Papa jlaqqa konċistorju.